Jekk hemm xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista issa sar sinonimu magħha hija l-ammont ta' proposti li kontinwament qed joħroġ, proposti li huma direttament iffokati biex jagħmlu l-ħajja tal-Maltin u l-Awċina aħjar u jżommu lill-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Fil-fatt, fl-aħħar jiem ma' din il-lista twila ta' proposti żdiedu proposti li ħarġu mill-klaster tal-anzjanità attiva. Gvern ġdid nazzjonalista qed iwiegħed lil dawk li jkomplu jaħdmu wara l-età tal-irtirar li d-dħul mill-pensjoni mhux se jkun intaxxjat, dħul sa massimu ta' 15,000 euro ma jkunx aktar taxxabbli. Sabiex ikompli jsaħħaħ il-ġustizzja soċjali, Gvern Nazzjonalista ser jagħti tnaqqis ta' 50% fl-ispiża tal-kera tal-meters tad-dawl u l-ilma li djar kollha fejn hemm reġistrati biss persuni pensjonanti. L-anzjani li għandhom kundizzjoni li tintitolhom għajnuna floti tal-mediċini u jkollhom bżonn jixtru mediċini li ma jinstabux fuq il-formularju jew għaliex dawk provduti mill-gvern ma jkunux jaqblu magħhom ser jingħataw lura persentaġġ fuq il-ħlas tal-mediċini li jixtru. Gvern Nazzjonalista jirdoppja l-għajnuna preżenti għal carer allowance u se jżida għal 192 euro fil-ġimgħa, filwaqt li dik tal-assistenza għal carer miżjuda tiżdied għal 288 euro fil-ġimgħa. Dan ser kun japplika kemm għall-anzjani kif ukoll persuni b'diżabilità. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern iwiegħed li jidħol għan nefqa sħiħa ta' full-time carer fid-dar sa massimu ta' 12,000 euro fis-sena għall-anzjani u persuni b'diżabilità fejn is-servizz ikun meħtieġ 24 siegħa kuljum. Weda oħra hija l-inċentiva lil kumpaniji li jipprovdu l-internet biex iniżlu l-ispiża bażika tas-servizz tal-internet fid-djar tal-anzjani għal 5 euro fix-xahar. Gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista ser jaħdem ma' NGOs u waqdiet oħra biex iwaqqaf helpline dedikat biex jiggwida lill-anzjani fl-użu tas-servizz tal-internet u diversi applikazzjonijiet u servizzi li jistgħu jaċċessaw online.